kulħadd jgħid Ġesu l-mulej. Amen, amen. Nilqawkom eżazax għal-lejla għal messaġġ ieħor minn ġewwa River of Love. Nħeġġitkom biex tisimgħu b'qalb miftuħa, b'widnejn miftuħa beraħ fuq dak li ħanitkellem bl-għajnuna tal-Alla. Itolbu għalija wkoll biex il-mulej jitkellem minn fommi u jibni lilkom il-Knisja tal-Alla. Amen. Kulħadd jgħid minn qalbek u vera jgħidha minn qalbek jgħidha warajja jgħidlu mulej qaddis. Il-lejla jiena lest biex nirċievi l-kelma qaddisa tiegħek. Għamel mulej li din il-kelma tinfidli qalbi, tallimni, titrejnjani, titrasformani biex inkompli nimmatura u nsir nixbaħ dejjem aktar lil Sidi Ġesu Kristu. Spiritu Santu, għatini spiritu ta' arfin u spiritu ta' erf. Dan nitolbok minn qalbi f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Ekklesjastis jew nkella il-ktieb ta' Koħlet. Il-ktieb ta' Koħlet bl-Ingliż huwa Ekklesjastis huwa l-ktieb ta' wara għandek Salmi, Proverbi u mbagħad għandek il-ktieb ta' Koħlet. Alleluja, Koħlet. Kapitlu 10. Bl-għajnuna tal-Alla f'dawn il-jiem li ġej f'din is-sena ħassejt inni daqsxejn li xtaqt nagħmilha di imma stennejta issa ovvjament għaddejna minn festi, allura ma stajtx nibda serje u għalhekk stennejt issa biex nibda din is-serje ta' talim. Lil kol kemm aħna kollha kemm minna, inklusi minni ovvjament. Kol kemm aħna għandna bżonn nikbru fih. U dan huwa l-erf ta' Alla. Mhux l-arfin 100%. U sa ċertu punt l-erf tal-Alla 100% ieħor. Imma l-arfin tista' takkwistaħ billi taqra. Qed tifhmu? Għax arfin tfisser informazzjoni. Inti jekk inti taqra ktieb għandek l-arfin ta' dak li qrajt. Ma mhux bil-fors għandek l-erf dak li qrajt. Ħantik eżempju. Jekk jiena nistudja kif insuq karozza, naqra fuq ktieb, ma jfissirx naf insuq il-karozza. Jekk jiena nistudja ktieb tat-tobba pereżempju, kif inti tagħmel heart transplant. Ma jfissirx li għax rajt il-ktieb kif tagħmel heart transplant, fisser naf kif issa nista' mmur nagħmel operazzjoni fuq qalb. Kemm minnkom intom kieku it-tabib tiegħek jgħidlek isma' toqgħodx ħabbir rasek jiena studjajt ħafna kotba. U illum ħanpoġġik, ħanillupjak, tħabbix rasek, ħanaftqok minn nafs għax studjajt ħafna kotba. Le, ma believe it or not. Vera li fil-ktib ta' Ħosseja kapitlu 4 versita tgħid il-poplu tiegħi jiġġarraf minn nuqqas ta' għarfien. Ġifieri tkollok għarfien fuq il-kelma tkun għax il-kelma li ħatatik l-għarfien ta' Alla. Imma mbagħad għandek bżonn l-erf biex tapplika l-għarfien. U ħafna Kristjani, issa ħanitkellem mal-Kristjani dawk li jafu l-Bibja jew jaqraw il-Bibja li huma mitħla li jisimgħu il-kelma tal-Alla. Li bħal poplu ta' River of Love, intom ma tenqsux, għadkom qatt ma ġejtu River of Love li ma nfetħiġ il-Bibja. Dik hija tradizzjoni li rridu nkomplu nżommuha. Sewwa mela. Imma waqt li ħafna għandhom għarfien u titkompli tikber fl-għarfien, però ħafna, kollha kemm aħna, mhux ħafna, kollha kemm aħna, inklusin, tikber fl-erf. U l-erf hemm number 1, l-erf jitjulek Alla. U Alla jagħtih il-kulħadd. U skont Ġaġbu kapitlu 1 vers 5 xejn jitolbu lill-Alla biex jagħtikom l-erf. Mela l-erf mhux awtomatiku. L-erf mhux awtomatiku.
Ġifieri ma jfissirx li għax inti intelligenti taf ħafna. Ara fil-ħajja hawn 3 tip ta' jgħidulhom smart. Ġieli smajtu bihom daw għandek il-book smart. Jekk ħafna drabi nies li huma ta' skola jistudjaw il-kodba, dawk jgħidulhom book smart. Mbagħad għandek nies li qabli mhux bil-fors għandhom studju ta' skola, għandhom skill, għandhom talent, għandhom sena, jew inkella wkoll għandek nies li pereżempju tant għaddew minn esperjenzi fil-ħajja li jgħidulhom street smart. Ġieli smajtuhom street smart? Però mbagħad għandek it-tielet wieħed. Hawnhekk fejn aħna rridu nikbru spirit smart. Spirit smart. U spirit smart hija l-erf tal-Alla. Dak li bl-Ingliż jgħidulu the wisdom of God. Wisdom of God. U f'din is-serja bl-għajnuna tal-Alla li ħanamlu fil-jiem li ġejjin, ħanitkellmu ranġaw li għax il-sound għax jirbombja. Ħanitkellmu fuq l-erf fuq il-finanzi. L-erf fil-relazzjonijiet. L-erf kif inti topera fil-knisja. L-erf f'kollox. Fil-ħajja ta' kuljum. U nista' ngħidilkom abbażi x'tgħid l-Iskrittura, l-erf hija ċavetta għas-suċċess f'ħajtek. L-erf. L-erf. Isma' xi tajt. Koħlet 10 vers 10. Meta jiena niżbalja, kemm minnkom ġieli żbaljajtu u taf li qed tiżbalja u xorta għamilt l-iżball. Tidnejlek x'inhu dak? Bluwa. Taf x'inhu bluwa? L-oppost tal-erf. Amen? Jiġifieri l-erf ara kemm huwa kruċjali ċavetta maġġura f'ħajtek iżda saħwa. F'kollox. Nista' nsemmilkom turruna affarijiet, ma peress li ħanamlu serje ħanli nispredjawha. Vers 10. Jekk tixxellef il-lexxuna u ma ssenniex, trid tisforza aktar biex taqta' biha. X'inhi l-lexxuna? Hawn xi ħadd jaf x'inhi l-lexxuna? Bravo, mannara. Jew bħal mannara. Isa bħal zappuna? All right, mannara, zappuna. Xi ħaġa li suppost taqta' biha tajjebek? Taraj, mhux taqta' xarek, ġifiet. Suppost li taqta' xi ħaġa biha. Mela, jekk ma tkunx taqta' din it-sappuna, il-mannara, is-sikkina, jekk ma tkunx taqta' jiswa mela li żomm għaqlek jaħdem. Trid tismela jekk ma taqtax din is-sikkina, ħanidilha sikkina, right? Jew mannara, x'inha? Ngħidlek il-verità, qatt ma żgħidha fil-vokabolarju tiegħi lexxuna. Hawn xi ħadd użawha? Ħaġġib li ritratt. Tajjeb, all right. Isma', mela isma' ara. Isma' waħda. X'qed jgħid? Jiġifieri il-lexxuna jew il-mannara tirrappreżenta l-għodda li inti għandek biex tagħmel l-iskop jew tilħaq l-iskop li għandek. Imma jekk m'għandekx l-erf ħadbati biex inti tilħaq l-iskop li tixtieq tilħaq. Jiġifieri, eżatt, mela l-erf illi jkollok, isma'wna d-darba ħina qed tkellem bl-Ingliż fuq għadi. Inti jista' jkollok talent u kulħadd għandu xi talent. Arti, kant, żfin,
mastru daxxa, pinġija, għaw ħafna b'talenti, għaw min għandu talenti bin-numri, dak it-talenti ma tantx għandi. Sew, għaw min għandu talenti. Però b'jekk tittamel dak it-talent tiegħek jispikka u jwaslek għas-suċċess flan li inti għandek anka fil-ministeru. Irridu nitkellmu fid-dettalji fil-jiem li ġej. Fil-ministeru. Inti ħadd bagħti, ħadd ispiċċa titkaxkar. Jew nkella tieħu ħafna gumbati, gambetti, mhux gumbati. Gambetti li jekk ikollok naqra erf jew nkella tikber fl-erf, dawk il-gambetti ma toħodhomx. Tinsi ġaħwa. Jiena u inti ħafna drabi ninsew li aħna we have a terminating date. Jiġifieri, you have no time to waste. Aħna kull min qabel ma ħafna minna naħsbu li ħanejxu għal dejjem. Fuq din l-art. U allura qisu noħduha easy li nagħmlu ħafna żbalji erħilu jekk inti dam żball għax mhux konxju nifhimha dik parti minn ħajja. Ma xkultant nagħmlu żbalji għax m'għandniex erf. M'għandniex erf. Allura daw l-iżbalji inti ħajkollok tieħu dak iż-żmien titgħallem minnhom, ħoffu li nitgħallmu minnhom ħalli jekk bħalma tiftilu minflok jibqa' żball isir talima. Sewwa għax jekk inti għamilt żball u tallimt minna, mela dik saret talima, mhux ħela ta' ħin per se, u minna tista' tikber fl-erf. Ma jekk jiena u inti nibqgħu nirrepetu l-istess żball sewwa u ninnutaw f'ħafna fajt fil-ħajja, naħseb intom żgur rajtuha ħafna nies. Tarhom dak reġa' mela, ara dik reġgħet faqa reġgħet tagħmlitha, ara dak reġa' mela. X'qed jonqos? L-erf. Il-bniedem li jiżbalja kulħadd jaf li jiżbalja, kulħadd nafu li aħna kollha niżbalja. Imma meta tara l-istess persuna, reġa' żbalja fl-istess ħaġa, reġa' żbalja dan għandu il-mannara ma taqtax bejn. Tifhmu? Allura x'jiġrilek inti tibda taħli ħafna ħin. Allura meta inti għandek il-mannara taqta, jew is-sikina taqta bħalma tgħid dan il-qawl li nistgħu ngħidu ta' ekoħlet 10-10, ara l-kelma hija ħajamlek l-erf jagħmlek iktar effettiv f'ħajtek. Ħajamlek iktar effettiv. Jiena naħseb hawn xi ħadd minnkom tixtiequ tkunu iktar effettivi f'dak li dagħmel. Anka fit-talb, fil-ministeru, fuq ix-xogħol, fit-talent tiegħek tkun iktar effettiv. Sewwa, mela ħanarilkom xi tfisser il-kelma erf, wisdom. Il-kelma erf, wisdom, bil-Grik, jew bil-Hebru, ħaniduha bil-Hebru, tfisser ħanilkom bl-Ingliż, is the skillful application of knowledge in the affairs of daily life. Tfisser li inti koll l-erf jatik in-know-how, kelma bl-Ingliż dik. Kif tapplika l-arfin fl-affari tal-ħajja. Fl-affari tal-ħajja. Fl-issues tal-ħajja. Sewwa, l-erf inti għandek l-arfin. Imma għandek bżonn l-erf talla biex inti tkun taf kif tapplika dan l-arfin. U di l-proverbi jitkellem ħafna fuqu. Infatti, bħalma t-darba l-oħra ħaġa ngħidilkom, ma żaħwa, għamlu lilkom innifskom pjaċir. Kull jum aqraw proverbju. Inni 30 sena fil-mulej, kull jum naqra proverbju. Tgħidli mela tafhom bl-amment. Kważi. U xorta għad baqali ħafna jarf x'nikber fija. Imma il-proverbi fihom ħafna erf. L-erf talla, fihom ħafna erf talla. Ġesu jissemma fil-proverbi. Għaliex Ġesu, taf x'jissemma taf x'ismu Ġesu fil-proverbi? L-erf talla. Fl-ewwel Korintin 2:30 Ġesu jissemma l-erf talla għalina. Infatti naf nies li ma kinux Kristjani li sabu l-Kristu għax raw
Il-proverbi. Li ma kienux, ġviri, kienu per eżempju reliġjoni oħrajn, kienu musulmani per eżempju, rebdaw jaqraw il-ktib tal-proverbi u skoprew il-Ġesu. Infatti, jekk ikonna ċans naqraw xi biċċiet minnhom, per eżempju Proverbi 8 jiddiskrivi l-Ġesu. Issa, għaw min juża b'mod teoloġikament ħażin għax jgħidlek qed tara l-erf ikkreat, Alla krea l-erf. Imma jekk inti kollok naqra erf, ħanejlek xtejdlu bil-kontra. Għax ħanallimkom daqsxejn teoloġija hawnhekk ippermettuli. L-eżiż Jehovah's Witness jippuntaw lej Proverbi 8 biex juruk li Ġesu ġi krejat għax huwa l-erf tal-Alla. Għalkemm ma jsemmix li huwa Ġesu, però ngħidlek mistoqsija oħra jiena għażiż Jehovah's Witness. Għejdli f'liema mument Alla ma kellux erf. U hemmhekk kont tagħtihom risposta bil-erf. Kapix? Amen? Amen, grazzi Ġesu. Amen. Mela, ħamorru fi ktieb li huwa żgur popolari għalikom, apparti proverbi, issa naraw xej proverbi iktar, morru fi ktieb ta' Salamun, l-istorja ta' Salamun, imma ħamorru l-ewwel slatin. First Kings, l-ewwel slatin. Kapitlu 4. Skużawni, kapitlu 3. U ħanibdew naqraw minn vers, ma nafx xwid minnkom ma blita fuq l-istorja, minn vers 5. F'Gibon il-mulej lil Salamun fil-ħolm bil-lejl. U l-mulej qallu, itlobni x'natik. Qallu Alla, u wieġeb Salamun, int iwrejt tjieba kbira mal-qaddej tiegħek, David missieri. Tal-li hu mexa qudiemek bil-fedeltà u bil-qdusija u bl-onesta miegħek. Għadek sal-lum turih din it-tjieba kbira tiegħek, int li ħallejt lil wieħed minn uliedu jieħu postu illum fuq it-tron tiegħu. Bekk issa mulej Alla tiegħi li qaddej tiegħek, għadek kemm qedni sultan flok David missieri. Iżda jiena għadni daqsxejn ta' żagħżugħ. Bla ma naf imnejn għandi ngħaddi. Il-qaddej tiegħek sapruħu f'nofs dan il-poplu li int għażilt. Araw iżmawa. Poplu hekk kotran, hekk kbir li ħadd ma jista' jgħoddu jew iqisu. Għalhekk għati lil qaddej tiegħek moħħ ħafif biex jifhem. Issa di kif qiegħda mpoġġuta, aħna nużaw meta ngħidu xi ħadd għandu moħħu ħafif mhux xi ħaġa. Ġej ma tfissirx istess ħaġa di. Sharp. A sharp mind bl-Ingliż. Sewwa. Lil qaddej tiegħek moħħ ħafif biex jifhem biex jista' jmexxi l-poplu tiegħek. Jiġifieri sharp, wise. Imlini bl-erf. Għatini moħħ ta' għaref. Infatti aħna għandna proverbi bil-Malti jew qawl jew saying l-erf ta' Salamun. Issa ħansammalkom daqsxejn kontradizzjoni moħħkom hawn. Biex jista' jmexxi lill-poplu tiegħek, mela għandna bżonn l-erf, ismawni aħna l-mexxejja żgur. Pastors, leaders, diakni, elders, apostli, profeti, evangelisti, għandna bżonn ħafna erf. Ma kull min manka teacher ġa skola għandha bżonn l-erf. Anka boss fuq ix-xogħol għandu bżonn l-erf. Min minna għandu bżonn l-erf? Ir-relazzjoni ma' min għandek relazzjoni, żara mara, raġel, uliedek, ħabib, ħabiba, għandek bżonn l-erf. Għaliex ħanidilkom aħwa, fl-esperjenza tiegħi ta' kemm minni ħaj bil-grazzja tal-Alla. ħafna mill-Kristjani li kollhom xi jgħidu ħafna bejn xulxin, mhux ħafna ħanidu jekk xi kultant infatti ngħidlek il-verità ħafna mill-Kristjani jitkissru fuq ċuċċati, talaqqas jitkissru ta' barra minnha, fuq ċuċċati. Ma tinnejlek għaliex dik il-ċuċċata saret, jew int għandek iċ-ċuċċati, ma kienx hemm erf. Ma kienx hemm erf, nuqqas ta' erf. Ħafna mill-Kristjani jifqu jimxu wara l-mulej għax naqqashom l-erf. Ara kemm issa l-Bibja tgħidlek li l-erf huwa ċavetta għal kollox.
Mela, l-qaddej tiegħek moħħ ħafif biex okej, tagħti ħlerf. Vers 11. Il-mulej ħagost li Salamun talab dil ħaġa, il-lallu ballu xi pjaċir, jiena u inti millum il-qudiem nafu li hemm xi ħaġa, meta nitlobha lil mulej ħajjuħu pjaċir li qed nitlobilu. Wow! Ġifieri, jiena u inti nistgħu nkunu ċerti li ħanitlob il-lalla l-erf bħalma jgħidilna bosta passaġġi speċjalment ġagbu vers 5 u ħanitolbu b'abbundanza ta' erf u mhux ħajżomm li xejn lura milli jagħtini. Amen? U għadnuħu pjaċir, u naf, għadnuħu pjaċir li meta nitlob il-lalla għatini l-erf ħajjuħu pjaċir għalla li qed nitolbu għall-erf. Għanikom aħwa, ħawna kristjani, mux kristjani biz ma kullħad, imma ma d-dinja kollha kull tipu ġenru, fej jitolbu l-alla għal-flus. Hija xi ħaġa ħażina titlob l-alla għal-flus le. Għal-relazzjoni, biex iżewġu, biex kollhom business, biex isiru famużi, whatever. Jista' jkollok da kollu, taf li inti daw kollha wedhom Alla. Taf li Alla, ara ħan iċċassakom xi minnkom. Taf li Alla irid jkun famuż. Imma għall-erf, mux għall-bluwa. Tifmu ġifiri, ħantikom eżempju. Meta Alla kellem il-Abram, għax għallu jina ħan għamlek famus ma' d-dinja kollha. Saret? Għallu ismek, il-ġenerazzjoni kollha ħajkun jafu. Mela żgur m'għandux problema Alla jagħmlek famus. Imma minnu famus għax għamel xi ċuċċata. Jew xi skandlu. Jew xi ħaġa għar, wicked, ħażina, evil. Imma għaliex ħani għax qed jiġi neħsieb bħalissa. Qed jiġi neħsieb, pereżempju, xi kultant li jgħiduli għax inti trid tidher, taf ngħidilhom tħares tħares int. Inti fil-każ meta tara television għamillu rużar fuqu, x'inha ngħidlek? Isimgħuni aħwa, m'għandix problema nkun famuż. Imma famuż għax nimċandar il-Vanġelu. U Alla jrid li l-poplu tiegħu jkunu famużi, ħajjiddu, halleluja. Amen. Ma għax id tisma' famuż b'xi politikant korrott li saraq il-Malta. U mbagħad imorru ċabx Pawlu u jgħidulu Salvatur ta' Malta wara. Dak żgur jonqos l-erf. Mela, il-mulej għamilkom kollha famużi. Imma biex intom tirriflettu u tkunu riflessjoni ta' Kristu. Amen. Jista' id-dawl jinħeba? That's it. Imxi bl-erf Alla. Hemm ħafna fejn oħra jdu nimxu bih bl-imħabba Alla wkoll. Sewwa, imma l-erf Alla mhux ħatamlek iblaħ li m'intix ħadd timxi bl-imħabba. Jiġifieri ma tistax immorru kontra xi xi. Imma min jimxi bl-imħabba bin-nuqqas ta' erf. Tgħidli kif jista' jkun. Ġifieri tista' jkollok l-imħabba, ma ma jkollokx l-erf. Kemm hawn min ġieli ntqajt ma' xi nisa daw, speċjalment nisa di jagħmluha. Fl-esperjenza tiegħi b'kull rispett lejn nisa. Tarhom sejrin minn relazzjoni għal oħra. Dak isawwata, dak taqamilha benġila, u dejjem jmorru minn loser għal ieħor. Fejnu l-erf, pupa. Sawa, tħobb il-mulej mimli għadoni, baby minn għandak, isma' naħseb inti sirt Nations for Christ qabli. Come on, Awa! This beautiful women of God. Let's use a bit of wisdom. Naf, all right, titkabbar il-knisja. All right, ma praise the Lord. Amen, aħwa. Isma' daw affarijiet li vera jiġru fil-ħajja ta' issa naf li hemm minnhom msieken li jiġu minn background imkisser. Forsi qatt ma kellhom imħabba ta' missier. Sewwa qatt ma ġewx minn familja stabbli. Unfortunately. Sewwa. Imma ħanejt għax jiena bħalissa nitkellem għall-glorja Alla taħt l-ispirazzjoni Alla da mhux fin-noti. Ejn nagħmlu ma taw xi waħda forsi qed tismani fuq television, YouTube jew Facebook bħalissa. U tgħid da għalija ngħid. Number one jien ma nafhekx, jiġifieri żgur mhux qed ngħid biżmiet jew qed indirizza ċatt partikolari.
Ma jina ma inti del persuna, jew xi ħadd simili. Ismawni. Alla xorta jħobbok. Alla xorta jħobbok. Salvazzjoni għalik xorta hemm available. Issa, jekk inti ma kellekx ix-xorti li tiġi minn background b'saħħtu, sanu, stabbli, number one irsaqlek Kristu. U sib familja fi Kristu tissejjaħ knisja, xirka, fejn inti ħassib familja tilqak u tħobbok. Tippretendihomx ikunu perfetti għax perfett wieħed biss. Imma almenu ssib familja ssib ċertu stabilità. Għaliex naf li hawn min msikken ikunu mweġġa għax dawk biss raw f'ħajthom weġġat. Imma fi Kristu hemm ir-risposta. Dejjem hemm ir-risposta. Amen? Halleluja. Grazzi Ġesu. Il-mulej ħagos li Salamun talab din il-ħaġa. Għalhekk qallu Alla la darba tlab din il-ħaġa, isimgħuni, moħħkom hawn. Jekk inti int min int, mara, raġel, żgħir u kbir, jekk inti veru tixxenna għall-erf tal-Alla, titngħidlek x'inhi l-equation m'hemm xejn li Alla ma jtik. Xejn ma jżomm lura minnek. Fil-veru sens tal-kelma. Araxtaħ il-mulej. La darba tlab din il-ħaġa l-erf, kemm hawn min jixtieq ikollu ħajja twila. Mhux taħlijata, tuża għall-mulej għax hawn min ikollu ħajja twila ma jagħmlux ma tad-deni. Aħjar titla' ħdej il-mulej kmieni ħadd ilħaq is-salba. Issa hawn min tilaq kmieni għax ukoll tal-pjan tal-Alla, Kristu 33 tal-Alla. Imma hawn min jgħix ħajja twila kollu bluha. Anyway. Għalhekk Alla qallu la darba tlab din il-ħaġa u ma tlabtnix l-omor twil, sħantik u laqqas ma tlabtni li tkun sinjur, hija tara mhux suppost jitolbu li nkunu sinjuri pastor. Kompli jaqra. Jew il-ħajja tal-edewwa tiegħek, jiġifieri ma jkollokx ma tixtieqx ma tuħux pjaċir tara lil għadu tiegħek ibati, jew il-vendetta. Iva, tal-li tlabt li taraf tifhem x'għandek kif tmexxi, hawn jien se nagħmel kif qed int, ħantik l-erf. U qed nagħtik l-aqal. Meta xi ħadd ikollu l-erf, ikun bniedem bil-aqal. Issa Malta xi kultant nużawha xi ħadd li jħobb ifaddal il-flus, joqgħod attent kif jonfoq il-flus, ukoll jgħidulu aqli bil-aqal. Issa, nemmen fiha dak il-prinċipju sewwa għax hawn minnu bla kif jew il-paga sa ġimgħa wara jekk mhux inqas diġà sparixxija u ħarbata, dak mhuwiex għaqal. Però mbagħad hawn min dejjem irekken u mbagħad minflok isir għaqal isir għammi. Sewwa majżel. Mela l-għaqal jgħalmek ukoll tuħsib kif tuħsib flusek. Hawn jien se nagħmel kif qed inti. Jekk nagħtik l-erf ħajkollok l-għaqal u hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek u anqas warajk ma jkun hawn. U mqar dak li tlabtni milli ma tlabtnix, jiġifieri avolja l-affarijiet l-oħra ma tlabtilhomniex, jien se nagħtihomlkom. Se nagħtihomlek. Ġid. Dak tfisser sinjur. Jekk taħseb li qed niżbalja, mur iċċekkja tara x'kellu Salamun. Aw ċertu Kristjani illum il-ġurnata kieku jaraw Salamun jgħidu dat jisraq il-Knisja. Jew dat jagħmel il-flus. Le, hawn istalla li huma mberkin għax kellhom l-għaqal l-erf tal-Alla. Proverbi 8 dak iwedek ukoll. Ikollok li inti, nisa mhux qed ngħidlek li ħassir miljonarju, jekk issir, jalla ssir u ssirx iblaħ wans li jkollok il-miljun jew iktar, ibqa' għaref. Għax il-flus jagħmew ħafna nies. Żomm qalbek safja u meta l-mulej birkek ibqa' dejjem żomm l-Alla l-ewwel
u qabel kollox. Sew blira, sew b100 u sew b1,000,000 ma jbiddel xejn għax qalbek tibqa' l-istess. Amen? Imma jekk inti tfittex l-erf u timxi bl-erf, Alla qed jgħidilkom Kristjani kollha kemm minnkom fuq l-awtorità tal-kelma tal-Alla jridek jagħmlek sinjur. Samarini int mi trid tagħmel li trid. Mhux tipprova tisraq il-ħuk u laqqas tisraq id-deċma. Il-Bibja jgħidlek Mattew 23 vers 23 u Malakija kapitlu 3 minn vers 8 sa 11 l-istess jekk jgħidulhom Alla tiżilqu l-deċma. Mela kun għaref, dak li huwa tal-Alla, għatih lil-Alla. Dak li huwa l-Ċesri, għatih dak huwa għaref, dak erf. Amen, ħalli Alla jistana kibir kek ikollok il-ġid. Tippretendix li ħajkollok il-ġid l-għada. L-erf tikber fih. Tikber. Imqar li ma tlabni mela dak li ma tlabnix ġid, glorja, jekk li ma jkunx hawn qatt sultan ieħor bħalek. U jekk timxi fit-triqati billi toqgħod għal-liġijiet u l-kmandamenti tiegħi kif mexa David missierek. Issa din interessanti. Għax aħna jiena u intom tafu skont is-Salmi, David kien jissejjaħ il-ħabib ta' Alla. The friend of God. U kellu intimità David ħafna mal-mulej, kien intimu mal-mulej. Din għalija huwa misteru. Bnidem intimu, jikbi Alla, jħobb l-Alla, jisu l-laver tiegħu u jizbalja. Xorta. U kif żbalja? U x'żbalja? Malla mid-dera l-qalb ta' David kienet toġbu ħafna. Isma'u għani. Mela u ħantik ukoll ħajja twila. Mela jiena u inti tixtieq ħajja twila? Mhux ħajja twila biss, ħajja twila b'saħħtek. Għax hawn min jgħix ħajja twila imsieken morda. Ħajja twila komdu finanzjarment. Mulej, tini dak kollu li għandi bżonn. Ma rridx iktar. Bluwa, taf li dik huwa bluwa mhux erf? Taf li dik mhux erf? Għaliex qed taħseb biss fik? Għaliex ma titlobx illa jagħmlek għaref u mhux biss jkollok Alla jbatlek finanzi li jbirku lilek u jkollok kull m'għandek bżonn, imma li inti tkun issa an avenue biex tbirek min għandu bżonn. Tbirek il-Vanġelu. Ħanejlek aħwa, trid tirbaħ l-erwieħ? Tifmunix ħażin barra mill-kuntest. Jekk ikollok il-flus, tista' tagħmel ħafna ġej tal-Vanġelu. Tista' nagħmel ħafna ġid. Amen. Allura titkollok tkun komdu, tkollok il-karozza tixtieq f'ħajtek, dar, familja, kollox jista' jkollok. Kull jum ix-xenna minn qalbek għall-erf tal-Alla. Kull jum. Kull jum. Għall-erf tal-Alla. Issa ħantikom misteru xokkanti. Mokkom ma' waħda. Isimgħu nisewwa għax ħadd ix-xokkja jekk ma smajtunix xi darba l-oħra, ħadd ix-xokkjakom kollha issa stess. Ħantikom xokk. L-iktar bniedem għaref fid-dinja fit-Testament il-qadim għax issa aħna fi Kristu għarrif fi Kristu. Imma xorta jdu nikbru fl-erf. Moħkom hawn. L-ikbar bniedem għaref fid-dinja immissja l-Alla fl-aħħar ta' falix għax ma applikax l-erf. Kif kien daqshekk għaref l-iktar wieħed għaref u jmut mewta ta' iblaħ. Għax palma jgħid il-proverbju Malti, it-tiġrija sal-barkum u mhux għax żbalja, għax David missieru żbalja daqsu jew mhux iktar minnu. Imma minn meta żbalja kompli jaffeċ fl-iżbal. U minn flok bħalma ħafna Kristjani, minn flok mur għamel apologija. Mur għid sorry.
خليني هو vera fil-ħajja mhux dejjem huwa t-tort tiegħek li xi ħadd ieħor iweġġa' jew jieħu għalih. Vera mhux kulħadd, mhux dejjem it-tort tiegħek. Ma xi kultant huwa t-tort tiegħek. Xi kultant inti l-problema. M'intix kapaċi tgħid sorry. Għax hu, għax hi. Iwa dejjem għax hu għax hi. Dejjem qatt minti int m'intix kapaċi tgħid sorry hemm żbaljajt. Taf kemm sabiħa li tgħid sorry żbaljajt. Aħfilli, tinħeles int. Tirranġa r-relazzjoni, tirrestawra r-relazzjoni u inti tikber fl-erf. Għax waħda miċwivet biex tikber fl-erf, taf x'inhi l-iskrittura fil-Salmijiet u fil-Proverbi? L-umiltà. Hemm ħafna x'ngħidu fuq għadi. L-umiltà. Amen. Fil-tip tal-Proverbi 4, kif jista' jkun Salamun l-ikbar wieħed għaref jispiċċa jimmissja l-Alla f'ħajtu? Ħafna teologi jiddubitaw jekk hu salvat. Mamma mia, Monej, ħenna lina. Eżis aħwa Kristjani, għaw daw kollha tissegwu. Isimgħuni, ħanamillek profezija li ħad titwettaq 100%. ħajkollok ħafna challenges fajtek. ħajkollok ħafna jirfsulek il-kallu. ħafna drabi ħajkun il-pastor. Issa xaħat minnkom jiġi li pastor, għax int veġġet metlek x'għamiltlek profezija, twettqet. Ismani, min tridu jirfisser il-kallu? Mhux l-iktar wieħed jew in-nies l-iktar li huma viċin tiegħek. Ara li Putin ma rfissirx kallu. Jew xi ħadinna ma nafx bih, jew naraw mhux dawk ta' madwarek ħajrfsulek il-kallu. Mhux dawk iċ-ċirkustanzi trid tikber fl-erf. Mhux dawk iridu għax inti tbiċċa xogħol jadi. Bħalma nħobb ngħida u l-bieraħ ħetta imma xi ħadd u l-bieraħ lula ħetta ma xi ħadd ieħor. Jiena wasalt fil-ħajja tiegħi bil-grazzja talla mhux qed nilkom perfett far from it. Però wasalt f'punt f'ħajti li ma nissorprendi ruħi b'xejn x'isir lejja u anke min jagħmilha. Xejn. Xejn. Għaliex waqt li nħobb il-bniedem u nħobb il-loħti u nħobb il-ħija nħobbhom u nixilhom kull ġid. Però taf biex ngħixin bil-probabilità li jint ħad iżuppontani. Ngħix bil-probabilità li jint ħad iżuppontani xi darba. Ma ħanejnek. Return to sender as well. Anke jien ħad iżuppontak xi darba. U x'ħad tagħmel? Il-Kristjaneżmu tiegħek ħajaqgħu xogħli. Hemmhekk opportunità biex tikber fl-erf. Ikber fl-erf. You have to be wise with the mind of Christ. Għanna l-moħħ ta' Kristu. It-tfal tiegħi ġieli jgħidu li dil-kelma pastor. Mhux pastor, ma jgħidulix pastor lili. Jgħidu li daddy. Ma nistgħux nagħmlu we cannot surprise you. Inti dejjem kull bana jgħidulkom not surprised. Vero. I'm not surprised. Jekk xi ħadd iġi jgħid li naf. Missieri raqgħet mal-raġina jgħidu, really? I won't be surprised. Kemm iħoxna dik? Mnalla tiġa dal-laqgħat kif jaħda fliġu waħda. What are you so? What surprises you honestly? Xi sorprendik honestly? Pastor smajtax qal il-Papa? Are you surprised? Are you surprised? Not at all. Smajtax għamel il-Prim Ministru? Are you surprised? Actually, I'm surprised that you're surprised. Għatifmu?
I'm surprised about nothing. Però f'kull ħaġa irrid nitgħallem nikber fl-erf. Irrid nikber fl-erf. Issa fil-ħajja jiena u inta m'aħniex ħajja hekk twila tant li irridu nitalmu kollox aħna per se bl-esperjenza tiegħi personali. Mela l-erf ta' x'jallimni? L-erf jallimni nitgħallem mill-lezzjoni tiegħek ukoll. Għax m'għandekx ħin biżżejjed f'ħajtek titgħallem mill-lezzjoni tiegħek biss. Allura jekk jien naf ħija ta' għadda minn ċirkustanza u irnexxa jew ma rnexxix, ħanitgħallem minnu, ħalli jiena. M'għandix għalfejn noqgħod ngħaddi bil-forsi jiena minna biex nitgħallem mill-erf ta' ħadd ieħor. U dak huwa erf. That's wisdom when you're learning from somebody else's lesson. Isma' ħantikom eżempju bombastiku. Mela aħna nafu li s-sigaretti lil ħafna nies iqabbadhom il-kanser. Dak ir-riċerki. Allura jiena bżonn noqgħod, ma ħan nipprova jiena. Għalfejn, la naf li tiġa nitgħallem mill-lezzjoni ta' ħadd ieħor. Għalkemm erħilu li jiena sigaretti per se, anke kun ma jqabduni xejn jintlu. Ma jgħaġbunix. Tifhem? Imma qed ngħidilkom xi ħaġa li di kulħadd jaf biha, kulħadd jaf li s-sigaretti ħżiena għal saħħtek, apparti li ħżiena għal bowtek. U li nitnu l-atmosfera fejn tkun. Sewwa, issa jekk inti tpejjeb illum kull meħlus f'isem Ġesu Kristu. Amen. U nkun qed ngħinek issir iktar sinjur. Mela. Mela. U qed ngħinek issir iktar ukoll fiżikament b'saħħtek. U qed ngħinek issir tfuq iktar. Amen. Dan huwa erf. This is wisdom. Fl-Iskrittura mbagħad titkellmu fuqha biss di, titkellem fuq l-ispirtu tal-erf. Waħda mit-talbiet kuljum fuqi hija minn Eżajja kapitlu 11 vers 1 u 2. Eżajja 11 tistgħu tarawha jew kellha mbagħad titkellmu fuq the spirit of wisdom only. Waħda mill-affarijiet li nitlob fuq hija apparti li kuljum mat-tfal u mal-mara nitolbu għall-erf. Sewwa, speċjalment jiena wasalhom mill-iskola fil-karozza, nitolbu niddikjaraw il-wedit talla u nitolbu għall-erf. Imma pereżempju, waħda mill-affarijiet li nitlob hija pereżempju kemm hawn min jitlob pereżempju mulej itfa' l-qawwa tal-mirakli fuqi. Praise God, okay, wonderful. Kemm il-darba tlabtu l-mulej itfa' fuq l-ispirtu ta' erf. Amen, ibda minha dik. Għax hemm l-Iskrittura dak li jgħidulu the spirit of wisdom. The spirit of wisdom, mulej li kien fuq Kristu. Fuq Kristu kien hemm l-ispirtu tal-erf. Infatti Ġesu x'qalu fuqu f'Mark kapitlu 6 vers 2. Meta semgħu jitkellem, x'qalu? Min fejn ġabu dal-erf kollu? Għaliex? Ħantikom ċafetta waħda. Kontu tafu fil-ktib ta' Luqa u anke Mattew, Ġesu il-Bibja tgħidlek kif kiber fl-erf. Kontu tafu din hija xi ħaġa li ħafna Kristjani bħalissa ħajjittarxu. Għax ma jridux jisimgħuha. Għax hija kelma maħmuġa l-bosta. Nisimgħuha, imma ħanitkellmu fuqha ta' fil-jiem li ġejjin. Speċjalment ġodar bħal di apostolika bordni. Nisimgħuha. Trid kemm hawn minnkom onestament. Ħanpoġġikom on the live, ħanpoġġikom on the spot. Kemm hawn minnkom tridu tikbru fl-erf. Are you sure? Do you want to think about it? Submit. Mhux tagħmel li trid int, x'inhi fettilek inti u tuża l-iskuża Alla qalli. Mhux talli mhux erf, dak huwa periklu. Għax qed tiġi tgħidli Alla qallek xi ħaġa li tmur kontra l-prinċipji tal-erf talla fil-kelma. U issa minn flok qed isir għaref qed isir blaħ. U laqqa iċ-ċiċata hija li tant qed tiddiblih, laqqa se tinduna li inti qed tibbliħ u qed taħseb li inti għaref. Turrun Kristjani għaddu minna di. Meta x-xomma ġejja, itlob mulej għatin il-biża talla. Għaliex l-Iskrittura x'tajt? Il-biża talla x'tatik? Itik l-erf. Fuq ix-xogħol. Mhux qed ngħidlek għall-Knisja biss għall-pastor jew għall-apostlu. Fuq ix-xogħol.
ħafna minn nies jaħasra jduru minn ġobba l-ieħor, mhux għax m'għandhomx talent, għax m'għandhomx ħerf. ħafna minn nies li jixtiequ jitbirku finanzjarment, mhux għax m'għandhomx iċ-ċertifikati, imma l-karattru tagħhom huwa pessmu. Għax m'hemmx ħerf. Allura inti titlob il-Alla biex ibirkek finanzjarment, imma mbagħad taġixxi teblaħ. Inti tittaġixxi tagħref, tittaċevola lil boss tiegħek, bħalma jgħid Kristu, jekk jitolbok timxi jew mil, imxi tnejn. X'taħseb li ħadd tagħmel jekk timxi tnejn? Ħadd attira il-favur tal-Alla. Irdu jitkellmu fuqha dik. L-erf ġejjek tidher, tibrilla. Tibda tiddi f'għajnejn dak li jkun, jibda jiffavorixxik. Inti ħantikom eżempju. Jiena nħobbu l-arfin, I love knowledge, u nħu pjaċir nitgħallem. Imma ħanejlkom aħwa, hawn nies. Pereżempju, ħantikom eżempju, wieħed ħabib tiegħi ħadd minnkom ma tafux huwa l-Amerika u ħadd minnkom ma ta' miegħu. Ma dak kien vera bravu teologikament, men. Bil-Grik, bil-Ħibru, bil-Ċiniż u kien jaf il-lingwi u kien bravu teologiku, imma men ma kontx nistikjaħ minuta. U minflok kien jirbaħ l-erwieħ, kien ibedhom 7 mil il-bot minn Alla. Tidnilek xed il-problema tiegħu men. M'hemmx ħerf. M'hemmx ħerf. Meta jiena u inti Kristjani li qed intalbu l-Bibja u nafu l-Bibja u int l-ewwel ħaġa ma tgħidlu kattolku neħħi l-istati u mirkissirhom, taf x'inhu dak? Bluwa, ma fijiex ħerf. Inti taħseb li għax ikisser l-istat fi sar Kristjan daqshekk. M'hemmx ħerf. U meta nisma' ċertu nies jaħasra, ma rridx niġi l-fellowship għax dik għajt kif tħalt, ħadd fitni waħda pereżempju għax kif il-bist. Isma' jista' jkun li vera mal-bist ver, ma għodu attenti kif titkellmu ma' ċertu waħda, speċjalment ikunu għadhom ġodda fil-bulej. Irringrazzja l-Alla li ġiet anke jekk ġiet bil-miniskert. Inti ħares minn għadda l-fuq. Naf li għal ħafna rġiel hija tentazzjoni. Imma dik għadha kif tasal li ħasra tiegħha ċans naqbdu l-ħuta mbagħad naddafa, mhux ipprova naddafa dak qabatta. Dak huwa għerf. Għalhekk il-mulej, ismgħu nirdu jitkellmu fuq din ukoll. Kemm ħan nitkellmu kemm ħan ngħidu mamma mija. Taf li meta ġew magħżula 7 djakni l-ewwel 7 djakni fil-Bibja, tafx fiċċewlhom? Kemm huma anointed, kemm jagħmlu mirakli. Laqqas waħda minnhom daw. Kemm jaf jikkwota l-chapter bil-vers bl-amment. Tajjeb daw kollha tajjeb. Taf sabu fihom? Nies mimlija bl-erf. U aħna llum il-ġurnata madwar id-dinja ħetkellem b'mod ġenerali, sewwa inkluż jien. Għandna ruxma ta' pulti, ruxma ta' Bible knowledge u m'hemmx qatra jerf. Apparti li xogħod f'diżordni galor, imma dak ukoll noqqas ta' jerf. Mulej, għallimni inkun għaref. Għallimni nikber fl-erf. Itallem is-sottometti għall-awtorità talla. Għall-awtorità tal-gvern. Sakemm mhux qed jgħidlek xi ħaġa li tmur kontra talla. Full stop, that's it. Is-sottometti għall-boss tax-xogħol tiegħek. Nisa m'intux ħaddu pjaċir di. Is-sottometti għal żewġek. Pastor, ma tafx inti ma tafx għandi. Ma għandix għand fejn kun naf, mhux inta żiltum. Jekk insaqsi lilu fuqek x'ħajjgħidli. Ismawni. Tissottometti ma jfissirx li itik xi xebba nobis, ibbenġlek u tgħidlu I love you darling. Tifi? Le, believe me or not, jeżistu daw, kuku. You'll be surprised. Today I'm no longer surprised. Imma you will be surprised what I meet. Okay? Imma għandkom irġiel, għaw irġiel talla, perfetti ħatta, xlaqa sentimenti perfetta, ziza mara. Sawa, imma tallem, honor li żewġek,
sottometti lei l-awtorità tal-tmexxija tiegħu. Għax mhux perfett. Alla ħares isilek perfett għax inkella inti tiqaf tikber. Għandek bżonnu mhux perfett, ħa tikber int. In-nisa wkoll. Ir-ġiel ukoll jridu jissottometti għan-nisa fil-bżonnijiet tagħhom. Mela le, għandhom bżonn jissottomettu l-irġiel lejn in-nisa tagħhom għall bżonnijiet tagħhom x'għandek bżonn u jitgħallmu ma jkunux boloħ bħal ħafna minna, jekk mhux kollha kemm minna, f'ċertu affarijiet. Irdu nagħmlu lezzjoni għal kull waħda minn dawn, Għal kull waħda minn dawn nagħmlu lezzjoni mill-inqas waħda almenu. Jew forsi sena għal kull waħda. Imma f'kollu, isqara ħanejlek. L-iskrittura tgħidlek, wisdom is the principal thing. Jiġifieri l-erf huwa prattikament fi kliem ieħor iċ-ċavetta għal kollox. Ara x'hemm f'ħajtek. Ara x'hemm f'ħajtek. Ara fejn tixtieq timprovja f'ħajtek, anke fis-saħħa, anke fejn jidħol l-ikel. Inti trid tonqos tikol burger in the morning, burger in the evening u pizza in the afternoon. Għax mhux darba ngħixu mela taqpax gerger. U toqgħodx gerger meta l-qalsit ma jistax inqafel. U meta ma tarax l-art. Ħani qafem. Imma fajt oħra ma jidrux. Uża naqra erf! Halleluja! Itgħallem sum! Itgħallem kull ħelti! Erf ja ħasra! Erf! Mur għamel naqra exercise! Mur imxi maqar darba mal-blokka jek tamra darba mal-blokka kull jum u kol għamel xi ħaġa ta' ġita li kien nifsek. Saw maraw irġil, ta' mux irġil bis, irġil u nisa, Sawa erf ja ħasra. Tifhem, taf kemm jgħinek, daf kollox jgħinek fil-ħwejjeġ, fid-dera, kif tħossok fuq innek innifsek, fir-relazzjoni tiegħek. Ħantikom xi ħaġa, għanejta xi ħaġa di mhux bejla l-irġiel u n-nisa issa, din hija bej il-ġenituri u tfal, tidintikom ċavetta tfal. Tfal kbar u tfal żgħar, ħantikom ċavetta. Ħanejdilkom ħaġa, Jiena meta kont żgħir u gustus, issa naqra kbar u gustus iktar. Isimgħu. Meta kont żgħir vera, kont għadni primarja, kien hemm tfal niftakara ċara tonda. Issa xogħod minnkom tgħid li issa tfal kibru telqu. Ismawni għal dawk li għandkom tfal. Kienu jistħu omma ma missierhom jiġu għalihom. Tidnejlek għaliex. Għax ma kienux jidru sew. Tfal ma jħossuhomx tajjeb u jiġu għaddejja bazzu bullying l-iskola. Dak missierek jisu barriem. Dak mar ommok jisa baqra u ġeġeġini. Dak klim li kondis, ma tkun żgħir. Tifhmu, u inti tgħid u jala bibi. Sewwa, imma taf li tfal tiegħek ukoll taffetwhom di. Forsi ħafna minnkom qatt ma ħsibtu fuq għadi. Issa lili llum il-ġurnata ma tagħmilix effett. Sewwa. Imma daw affarijiet meta inti kemm minnkom qatt ma ħsibtu fuqhom dawn l-affarijiet. Jiġifieri kollha ħsibtu fuqhom dawn l-affarijiet. Kemm minnkom qatt ma ħsibtu fuq dawn l-affarijiet. 1, 2 biss, 3, and a half. Le, isma', ħanejdikom xi ħaġa. Tgħid li inti, isma' nagħti glorja lil Alla x'jiena dak li jiena bil-grazza bistalla biss. Però jiena meta mmur l-iskola irrid nidher dieħel l-iskola daqs li kieku I owed the school. Mhux il-ġardinar jew il-fattiga. Ħallet tfal tiegħi joħosshom ġej il-Pastor Gordon John Manxell l-iskola tagħna. Issa mhux biftaħir u bikburija, imma le
Immur jiena b'xar imqanfda, bil-flok kollu toqob. Dak missierek, le dak mhux dak il-purtinar. Daw l-affarijiet ħafna minn nies marġinali li ma ħsbujiex. Ma taf li taffethom it-tfal int? Taf li taffethom? Jiena minix the perfect parent, but I want my children to be proud when they see daddy. And when they see daddy speaking, preaching, joking, whatever. Minix perfetta xi huma stessa Alla jużhom biex ikkoraġġu lili xi kultant. Imma daw affarijiet li tibda taħsibhom. Il-ħajja tgħallmek taħsibhom, il-ħajja tgħallmek tiffaċċjahom. Qed taqbdu xi ħaġa żagħhom. Amen? Hemm ħafna x'nistgħu ngħidu. Imma praise and worship ejjew żagħhom. Ħa nagħmilkom l-aħħar kelma. Morru fil-ktieb ta' l-ewwel Korintin, diġà kwotajtilkom ta' l-ewwel Korintin 2. Ħadtu pjaċi? Grazzi Ġesu. Ħankomplu nitalmu fuq dal-affarijiet għax hemm tant ħafna x'nitalmu. Qed ngħidilkom, jekk taqbdu dat-tagħlim u tapplikawh, jien qed nippożizzjonakom bil-grazzja t'Alla li tikbru fil-ministeru, tikbru fil-business, tikbru fil-finanzi, tikbru fir-relazzjonijiet, tikbru f'saħħtek, tikber f'kollox. U tkun attrajenti mhux biss għan-nies ta' barra, erħila x'in-nies ta' barra jgħidu li jridu. Tkun attrajenti f'għajnej Alla u tiġbed il-favur t'Alla fuq ħajtek. Aħna ninsew li jiena u inti nissejħu rejjiet, saltniet, prinċipessi tas-saltna. Kemm joqogħdu attenti xi jgħidu ir-rejjiet, ir-royal family, titħallashom kif jgħidu bil-Malti biex jitkellmu. U kemm isuħ il-Bibja tgħidlek tgħid l-għaref itih laqal li minn għandu l-erf ikun bniedem għaqli iqis sew xi jgħid. Il-Malti jgħidlek qis id-darba u waqta darba. Taf x'inhu dak? Erf. Min jaf kemm kissirna relazzjonijiet, min jaf kemm għamilna żbalji fuq ix-xogħol, familja, knisja. Issa, tħabbix rasek. Join the club. Imma itgħallem minna. Itgħallem minna. Ħalli inti timmatura. Aħna kollha qegħdin fi proċess ta' maturità. Ħadd ma perfett. Jiena xejn ma jċassjani, xejn. L-iktar nies għolja ta' stima f'għajnejja żbaljaw ukoll. L-inqas nies ta' stima f'għajnejja żbaljaw ukoll. L-iktar nies ta' stima għolja tajjeb għamlu u l-inqas nies ta' stima wkoll tajjeb għamlu. Tiċċassa b'xejn. U kull ħaġa li tgħaddi minnha għamilha lezzjoni li tikber fl-erf. Amen? L-ewwel Korintin 2. Alleluja. Anzi mhux ngħid kapitlu 1. Vers 25. Għax il-bluwa ta' Alla hija għarfa iktar għarfa mill-bniedem. U d-djufija ta' Alla hija aqwa mill-bniedem. Vers 30. Minnu li jintom tinsabu fi Kristu. Għaw xaħat minnkom fi Kristu? Kolħat jgħid jien fi Kristu. Li sara lina l-erf minant Alla. Ħanilkom aħwa. Morru fl-axħar skrittura u nalqu. Kolossin 2. Kolossin 2. ċertu affarijiet lillum bil-grazzja tal-Alla ngħidilkom x'tistgħu titgħallmu tkunu iktar orrif. ċertu lezzjonijiet ngħidtuhomkom għax jiena kont iblaħ fihom.
ġifieri għal dawk li jiġi jgħidlek, is-satte li biex kun għaref inti ma jgħidlekx iva jien għamiltu ma tabluha. Imma rrid titgħallem minna. Għaw xi ħadd minnkom ma kontux iblaħ, boloħ. Imma kemm tikber u timmatura u ssir għaref fajni Alla, meta tgħid jien vera kont iblaħ. Jiena vera qed tilbluha, jiena vera mit-tiċċuċċati u l-paprati. Ma rrid titgħallem minnu. Titgħallem minnu. U fik u hekk tkun umli. Hekk tkun umli. Amen? Ġifieri, daw affarijiet ċertu għattilkom il-lejla, mhux għax jiena l-iktar għaref bniedem għaref fid-dinja. Kien hemm affarijiet li jiena għamilt paprata fiha u fil-grazzja tal-Alla għallimni minnha. Amen? Kolossin 2. Vers 3. Fi Kristu li huwa fik, fi Kristu li huwa fija, kulħadd jaqraħħa miegħi. Hemm moħbija it-teżori kollha tal-erf u tal-għaqal. Xi ġmiel. Xi ġmiel. L-iktar nies li għandhom ikunu orrif fid-dinja jissejħu nies ta' Kristu. Kristjani. Kristjani. U għajja nitolbu hekk. Kulħadd jitlob miegħi. Baxxi rasek. Grazzi Ġesu. Il-lejla kull wieħed minnkom toħorġu minn dan il-post iktar għarrif. Jekk kien hemm xi ħaġa li ċċallenġjatek, ħuda, tallem minna. Ħalli xejn joffendik. Itallem f'kollox f'kull sitwazzjoni. Kulħadd jitlob miegħi il-mulej. Min qalbek. Forsi hawn xi ħut il-lejla li pastor jien għaddi li l-mulej għadni ma nafux. Jekk inti dal-persuna tista' ssir taf wissa. Tista' tiltaqa' miegħu wissa. Jista' jsir is-sit tiegħek u s-salvatur tiegħek. Nubitek jiġi maħfura kollha. Jimlik bl-Ispirtu Santu. Ismek jiġi miktub fuq ktieb tal-ħajja u jimlik bl-Ispirtu tal-erf. Ejd it-talba warajja. Int li tixtieq tagħmel din it-talba l-ewwel darba f'ħajtek jgħidlu minn qalbek ejdu għala għajnejk baxxi rasek titkellmux bejnietkom għajdu dit-talba. Missi Qaddis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Li huwa l-erf talla għalija. Għandi bżonnok mulej. Jiena kont blaħ u twilid fil-bluwa. Imma llum naraf iktar minn qatt qabel li għandi bżonnok f'ħajti. Ġesu, kun is-sit tiegħi u kun is-salvatur tiegħi. Salvani, aħsilni bid-dem qaddix tiegħek. Ġesu ma rridx nibqa' blaħ f'ħajti. Għamilt bluwa, għamilt żbalji. Għallimni mulej l-erf tiegħek. Għatini qalb li tixxenna għall-erf tal-la. Għatini qalb immejla lejk mulej. Minajrek mina xejn. Għandi bżonnok f'ħajti kull jum u kull moment. Iblini bl-erf tiegħek Ġesu. Jiena nemmen li inti li bentala l-ħaj, li bettalija fuq is-salib permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni. Mulej imlini bl-erf bl-aqal tiegħek. Għallimni nħobb dak li tħobb int, għallimni nobbot dak li tobot int. Ġesu, irrenja f'ħajti bl-erf tal-la. Għatini l-ġuħ għall-erf tal-la. Għallimni l-biża tal-la. Għallimni kif nissottometti ta' kull jum għal-rida tiegħek. Għal dawk li huma fuqi
fil-biża tiegħek mulej, mhux għall-bniedem, lejk. Ħalli nkun bħal qaddejja tiegħek fit-testament il-qadim u anke l-ġdid. Xeddrek, Miġej u Abednego li kienu misjuba bħala l-aktar orri fis-saltna. Ġesu, illum immil qalbi lejk. U nirringrazzjak li ħfirt li d-nobieti. Minix iktar blaħ. Għaliex li blaħ huwa dak li ma hemmx jgħid li ma hemmx Alla. U li blaħ huwa dak li jirreġetta dan id-don tas-salvazzjoni u lilek Ġesu. Ma jien ma nirreġettakx llum ngħidlek mulej tiegħi u Alla tiegħi. Salvani int. U millum il-qudiem kompli mlini bl-erf tal-Ispiritu Santu. F'kull ma ngħid, f'kull ma nagħmel, f'isem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Halleluja. Għal dawk li ndammidin fuq YouTube u Facebook, il-mulej kompli jimlikom bl-erf tal-la. Ix-xenqu għall-erf tal-la kull-jum. Aqraw il-kelma. Aqraw il-proverbi kull-jum. Mhux biss, imma almenu proverbi kull-jum. Ejjew ix-xirku. Ejjew ix-xirku. Speċjalment iktar ma naraw il-jum il-mulej risaq. Ejjew. Narakom għada fil-ħodu, kalarità da fil-ħodu għanna mistiden speċjali. Evangelista Alessandro Guzzetti ħajkom maħna da fil-ħodu. Kunu għaw fil-ħodu fl-10 u narawkom kull nar ta' jerba. Il-paċi ma'kom, il-mulej kompli minn kull wet minnkom bl-erf tal-Espiritu Santu. Amen. God bless you. Halleluja. Ayan, umma b'ħawa. Jekk